Festi ta' kuluri, festi għat-tfal. Is-Sibt kompla r-renju tal-bluha fil-Belt Valletta għall-Karnival ta' Malta. Diversi tfal għalulna x'kostumi libsu l-ġmiel tagħhom. Taħi xil-bist inti? Flash. U inti taħi xil-bist? Ghostbuster. Ta' Snow White. Eagle jgħid. Ta' Mario. U inti taħi x'libsa? U inti? I wanna one Dalmatian. U inti taħi x'libes? Diversi ġenituri li ma qadux lura milli jilbsu xi kostum spjegaw magħna li għalkemm ma setgħux igawdu din il-festa ta' kuluri u bluha bħas-soltu, xorta waħda kellhom iċ-ċans jerġgħu jitpaxxew bil-karrijiet statiċi li ntramaw madwar il-Belt. Xi ħaġa li nagħmlu kull sena meta jsir il-Karnival normali u qed m'rridux naqbżuha dis-sena. Fl-istess ħin ilna nieqsin kważi sentej u mill-Karnival so ġibnihom. Konna żgħar it-tradizzjoni kienet li l-mami iġibna għall-Karnival il-Belt. U nixtieq ngħaddi tradizzjoni li tfal tiegħi. Il-familji li tkellmu mara l-istazzjon qalu li issa qed iħarsu l qudiem għal karnival ieħor bħal ta' żmien qabel il-pandemija f'Mejju li ġej. Nipprova li l-attivitajiet nżommhom l-hom attivi dejjem noħodhom fl-attivitajiet li imdorrijin aħna kemm jista' jkun ingawd. Looking forward ukoll biex ingawduh 3 darbiet dis-sena għal Mejju għas-sajf. Fis-sajf aħna qogħdu it-tilajn so diġà esperjenzajnieh mal-kbira. So looking forward għalih diġà qed nippjanaw x'ħan nilbsu issa għal Mejju bħala familja. Intant diversi bliet u rħuna madwar Malta u Għawdex twaħħlu diversi installazzjonijiet karnivaleski biex il-Maltin u l-Awċin mhux biss iduqu l-Prinjolata iżda jieħdu toma ta' dak li se jsir f'Mejju li ġej. Kontent kulħadd ikun u dan u ta' bil-fors u bil-raġun jgħidu l-kbar u jgħidu żgħar. Viva viva l-Karnival. Xejru l-omejja. La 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 la. Xejru la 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 la. Għal dan iż-żmien Karnival u dan iż-żmien kontent.